Nisselmilkom un il-għakom għal-program News.mt. Illum se nibdew billi nitkellmu dwar l-internet. L-internet illi l-lum il-ġurnata jinsab kullimkien saħansitra fuq il-mobiles. L-internet ġi vvintat deċenji ilu, iżda hemm min għandu viżjoni għalih, viżjoni kemmxejn differenti minn kif nafuh illum. Min jikkontrolla l-internet? Vera li kontrollah pajis wieħed b'monopolju? Louis Pouzin, wieħed mill-missirijiet tal-internet, jemmen li iva. U f'pajjiżna prova jkompli jiżra dik li jistess isejħla żerrija li għandha twassal biex aktar pajjiżi jkunu ħielsa fejn tidħol is-sistema online tagħhom. Imwieled fil-bidu ta' snin 30 għand missier li kien jaħdem linjam, minn dejjem kien miġbut lejn magni u kif jaħdmu. Daħal fid-dinja tal-computers fil-bidu tagħhom u tħarreġ għal sentejn fl-Amerika. Fis-sittinijiet il-gvern Franċiż nieda pjan ambizzjuż dwar it-teknoloġija u Louis Pouzin kien imexxi proġett immirat lejn il-ħolqien ta' Sistema Nazzjonali Franċiża ta' Netwerk Kompjuterizzata. Dak iż-żmien kienet tintuża sistema Amerikana bl-isem ARPANET, finanzjata mill-Gvern Amerikan għal skop militari. Iżda Pouzin kien iqisha komplikata wisq u ħareġ b'sistema unika li kienet ferm orħos biex titħaddem u ferm iktar sempliċi. Things have to be simple. And this is what the most difficult to explain to people when it's simple. Inbidlet is-sitwazzjoni politika. Is-sistema ta' Pouzin bdiet titqies theddida għall-mod tradizzjonali li bih kienet topera s-sistema ta' networking franċiża. Hemm min jemmen li nħolqot problema minħabba l-fatt li Pouzin irnexxielu jneħħi l-element ta' intelligenza relatata mad-difiża ta' Franza. Il-Gvern Franċiż iddeċida li jibda jiffinanzja sistema oħra li biżmien falliet. Illum il-ġurnata s-sistema li kien ħareġ biha Pouzin ġiet rikonoxxuta mir-Reġina Eliżabetta t-tieni. F'ċerimonja f'Buckingham Palace fl-2013 ġew ippremjati 5 min-nies meqjusa pjuniri fin-networking. Wieħed minnhom Pouzin li llum jemmen bi sħiħ li l-mod li bih jitħaddem l-internet mhuwiex ġust. Jemmen li minkejja li d-dinja żviluppat u ħarġet b'kunċetti favur drittijiet tal-bniedem, l-internet baqa' essenzjalment l-istess. U żviluppa fl-Amerika indipendentement minn dak kollu li kien għaddej fl-Ewropa u l-kumplament tad-dinja. Since they were in a way more advanced than Europe for putting up networks, not necessarily scientifically, but at least in terms of development, then they considered that it was a good time to take over the whole world, you know? and therefore to try to make the whole world agree on their own principles, that means their own jurisdiction, their own standardization systems, their own marketing systems, and so on. And therefore, you know, we gradually have become sort of colonies of the states, you know. Il-problemi u l-inija jemmen Pouzin tinsab f'dawk li jsejħu top level domains. Per eżempju il-party.com fis-sit www.aħbarijiet.com. Dawn tiddeterminhom lajken, korporazzjoni Amerikana. Pouzin jemmen ukoll il-kolonji ma jdumux wisq fuq żaqajhom, kif tixhed l-istorja politika ta' kull pajjiż kolonizzat. So Europe also will get out of the colonial state at some point. But maybe we should accelerate that. Pouzin jikkritika lill-Ewropa, għaliex skontu fejn jidħol l-internet tittollera l-monopolju. The fact is that this de facto monopoly is tolerated by European Union, even though in many other type of business they are antagonistic with monopolies, but not for internet. Kwistjoni oħra hija l-lingwa. Hemm pajjiżi li tagħhom Icon ma taċċettax il-lingwa indiġena. Dan imur kontra dak li jirriżulta minn summits tan-Nazzjonijiet maquda dwar l-użu tal-internet. Dawn il-kwistjonijiet ġew diskussi f'pajjiżna f'konferenza organizzata mill-Fondazzjoni Maltija Diplo Foundation. Louis Pouzin mhux l-unika viżjonarju għall-internet. Dr. Alex Ciberra Strigona li jippromovi l-Fondazzjoni Diplo jemmen li fejn jidħol l-internet jista' jiġi żviluppat kunċett simili għal dak li fuqu huwa bbażat it-territorju marittimu. Iħ il-baħar huwa meqjus wirt komuni tal-umanità, kunċett li Malta kienet protagonista biex issawwar. Bl-istess mod li iħ il-baħar huwa ta' kulħadd iżda jiġi amministrat, hekk ukoll jista' jsir bl-internet. Ġibera Strigona jemmen li l-umanità trid tirsaq li lin mill-poter fejn jidħol l-internet u jiddur lejn il-liġi, għaliex taħt il-liġi il-koll indaqs.
L-internet jemmenu għandu jiġi mmexxi bl-istess mod li bih jitmexxa pajjiż. Distinzjoni imma sinerġija bejn il-poter leġislattiv, eżekuttiv u dak ġudizzjarju. Id-Diplo Foundation set kompli tistudja l-punti ta' Pużen, flimkien mal-potenzjal tal-internet bħala wirt komuni tal-umanità u teoriji oħra. Dan sejwi t-titriq għal summit ta' Nazzjonijiet Magħquda fl-aħħar ta' din is-sena meta se jiġu diskussi dawn it-temi. Malta minn dejjem kienet pjuniera fil-governanza tal-internet. Infatti, id-Diplo Foundation tmur lura kwart ta' seklu, meta kemm l-internet u kemm id-diplomazija kienu kunċetti ftit esplorati. Iżda grazzi għal-viżjoni li kellhom nies bħal Dr. Xiberra Strigona, beda jsir tagħlim online sa minn dak iż-żmien. Il-viżjoni fl-użu u l-immaniġġjar tal-internet mhix set majna, kif jixed kliem li Louis Pużen għażel biex jikkonkludi bih. In the end, it's free up yourself, you know. You have to decide yourself that you're free, and act in correlation with that. Se nitkellmu issa dwar it-tieni ċans. It-tieni ċans li jingħata lil żewġ persuni li għamlu kors offrut minn midla mad-dawl. Trid titgħallem tiġilet mal-ħajja biex issalva hemm ġew. Sentiment li qasam magħna Steve Mupimizzi, raġel ta' 28 sena li qed jiskonta sentenza ta' 16-il sena ħabs. Sentenza li qed toqrob lejn tmiema. Għal min ma jafniex naħseb Steve kien wieħed naħseb li kien jagħmel ħafna għatti ta' bniedem li ma jagħtix każ mill x'inhu għaddej madwaru fil-verità kien bniedem I don't care. Kelli ħafna insecurities u flok infittex lajnuna naħseb inkompli nkisselli li n-nifsi billi nieħu droga. Esperjenza simili għadda minna Brandon Kakija li deskriva hekk l-esperjenza fil-ħabs. Kienet ta' xokk fil-verità għalija, għax qabel qatt ma kont nemmen li nista' sal sa dak l-istat nidħol il-ħabs. Però issa x'in li qed nesperi meta ġejt li esperjenzajta fimt u hija esperjenza fl-istess stejt li hija kera għax titlef il-libertà kollha tiegħek. U għad deskriva l-ewwel reazzjonijiet tiegħu hekk kif rifes l-adba tal-faċilità korrettiva ta' kordin. Dik il-ħaġa li tidħol ġo division tiegħek u ssib ħafna kmamar żgħar ċelel u nistenna l-uffiċjali tik il-numru ta' ċella biex tidħol apparti tuk is-serġ u ħafna affarijiet li qatt ma kont għaddejt minnhom u qatt ma kont nofsa li ħana sal għalihom. Hekk kif bdew jgħaddu l-jiem, il-ġimgħat u x-xhur, Brandon beda jidra, għalkemm qatt ma kienet faċli. Jideskrivi ġurnata tipika fil-ħabs. Tqum fit-8, tisma' l-ampjena, iddoq fit-8, s-seba' u kwart fit-8 jiftaħlek, toqgħod mal-bib biex nagħmlu l-folin, ngħidu l-aħna joqgħod jgħidilna b'isimna, l-uffiċjal u aħna rrid ngħidulu sehr, ġifieri li aħna qegħdin preżenti. Prattikament kif tlesti l-folin li jkun kollu sew, ikollna speċi ta' breakfast, naqra kafe hawnhekk, u x'nafin mhux breakfast ta' barra minnha imma fimt, u matul il-ġurnata mbagħad jekk ma tkunx trid li tinvolvi ruħek f'affarijiet, kif fil-fer ta' għamilti, eżempju bħal ħadd courses kont nitgħallem l-Ingliż, computer u l-futbol. Il-ġurnata fil-verità hija vojta u jkollok ħafna ħsibijiet iżjiena. Iżda bħalma wara kull lejl imdallam tisbaħ ġurnata ġdida, hekk ukoll hemm sens ta' tama għal ħabsin li jirrealizzaw li żbaljaw u jiddeċidu li jfittxu lajnuna. Lajnuna Steve saba mill-Fondazzjoni Midla mad-dawl. Din hija għaqda ta' volontiera li jaħdmu ma' dawk il-persuni li qegħdin il-ħabs u mal-familji tagħhom kif spjega aħjar iċ-chairperson tal-istess fondazzjoni George Busuttil. L-ewwel ħaġa ngħinu bil-kelma tagħna u bil-ħbiberija tagħna. Għax ħafna drabi daw in-nies huma ħadd ma jrid ikun ħabib tagħhom u aħna nofru ħbiberija tagħna lew li tagħmel differenza fil-ħabs. Imbagħad joħroġ ħafna fejn tista' jkun pereżempju bniedem għandu bżonn ikun tatti avukat, bniedem għandu bżonn għandu problema mal-familja. Fl-okkażjoni tal-20 anniversarju l-Fondazzjoni nediet proġett pilota bilan li tgħin lill-priġunieri jitalmu jikkontrollaw l-emozzjonijiet tagħhom. Dejjem bl-iskop li meta joħroġ barra kellu problema fejna fina li jirrabja mal-għar dak li jkun. Nalmuħ ngħinuh jitgħallem kif jikkontrolla l-emozzjonijiet tiegħu. Il-kors kien jikkonsisti f'terapija psikoloġika, counseling, drama, sports, yoga u anger management. U ħassejt dik ix-ħaġa tajba li l-estate u kollu għax fil-verità qatt ma tantx bdejt affarijiet f'ħajti li nexxi nispiċċhom suċċess. Dan il-kors għajna nikber
għandin immatura fil-verità. U naħseb ġalni wkoll naraf kemm sabiħa l-ħajja mingħajr ma tagħmel affarijiet żiena. Il-kors ġelhom jemnu fihom infushom u fil-kapaċitajiet tagħhom. Dan fil-waqt li juru lil kulħadd li għalkemm żbaljaw xorta huma bnedmin b'qalb tajba. Kien hemm esperjenza unika li vera ħadd pjaċir fihom ta' mon nelabhom il-ħabsa l-istrina. Xejxej apparti jekk għalkemm aħna nies li aħna żbaljajna fil-ħajja tagħna. Xorta jkollna t-tajjeb tagħna ġana u nkunu lesti biex ngħinu nies forsi jinqas minna. Iżda mhux biss. Grazzi għal dan il-kors, Steve qed iħares lejn il-ħajja li qed tistennih barra l-bieb tal-faċilità korrettiva ta' Kordin perspettiva differenti. Xogħol m'iniex infittex affarijiet kbar ta' barra minnhom. Relazzjoni tal-familja tiegħi inkompli nsaħħaha. Minfittex postijiet li huma pożittivi li huma ħelti għalija, mhux bħal qabel dejjem infittex postijiet negattivi. U li jkolli naħseb komunikazzjoni tajba ma' ħadd ieħor. Dan il-kors mhuwiex l-unika ħidma tal-Fondazzjoni Midla mad-dawl. Hemm ukoll pjanijiet għall-ġejjieni. Li nagħmlu studju daqsxejn profond bis-serjetà biex naraw x'inhu huma l-problemi tal-familja tal-priġunieri din id-darba. Il-familja u l-priġunieri huma ħaġa waħda. Għax speċjalment fejn jidħlu t-tfal. Nafu fiċ-ċert li hemm ħafna problemi f'dal-familji, però m'għandniex statistika. U għal dawk li jinsabu għaddejjin minn xi vizzju jew li forsi anke qegħdin maqfula f'ċella f'ħabs, żgur li ħadd ma jista' jgħaddi l-messaġġ tiegħu aħjar minn dawk li esperjenzaw din il-ħajja huma nfushom. Steve għandu dan il-messaġġ xi jwassal. Huwa n-nies bħali li kienu qegħdin il-ħabs u għandhom qalbhom maqtu ngħidilhom li taqtawx qalbkom għax fil-verità bħalma wasalt jien kulħadd kapaċi jasal. Jiena kelli qalbi maqtu wasal aħħar, kont ngħid li jiena m'iniex tajjeb għal ma ħadd. Pero naħseb is-sodisfazzjon ħadtu miegħi nnifsi fejn wasaltilhom il-ġurnata. Ngħidilkom grazzi u nagħmlilkom stedina fakkarkom li intom tistgħu tkunu protagonisti u nistedinkom tiktbulna fuq onenews@one.com.mt. Infakkarkom ukoll il-kamra tal-aħbarijiet kontinwament taġġorna l-paġna tagħha fuq Facebook u għandna wkoll channel fuq YouTube fejn għandna dan il-programm u l-programmi kollha imxandra s'issa. Grazzi u il-lejli tajjeb.